f'Hakkatajn ħammorru malaj sa Franza. U magħna ħajkolna lil Nadja Mifsud illi hija l-kittiba tal-ktieb Varjazzjonijiet ta' Skiet u hija wkoll ir-rebbieħa tal-Premju Nazzjonali tal-Ktieb fil-kategorija tal-Poeżija. Fil-fatt bħalissa qegħdin niċċelebraw dawn ir-rebbieħa illi propju ħallu ikunu għamlu l-almu tagħhom u baremnek ġew propju premjati għaliex hija rebbieħa. U rebbieħa fuq taqsima partikolari dik illi hija it-taqsima tal-poeżija. U fil-fatt Nadja tinsta Franza għaliex ma tgħixha Malta, però tgħix ġewwa Franza. U hemmhekk insellmula bil-qalb. Kif inti Nadja? Tajba jiena, grazzi Stef. Grazzi tal-istedina. Kif hija l-ħajja ġewwa Franza, temp bħalissa ġewwa Franza? Illum temp xitwi ħafna. Il-kesħa ġifieri? Kesħa gris u ħafna riħ. Ok. Aħna għandna r-rieħa wkoll u gris ukoll, imma mhux kesħa. Pjuttost ta' twaħħil. Qed nara kif inti libsa. Le, ma jina uġew nilbes iktar, le barra bil-komma twila u bil-ġaketta. Imma uġew nilbesna iktar sajfi, ma le mhux Bart, mhux Bart nagħti nkun gidibek ngħid lil Bart. X'ħadek allura oriġinaljament Franza? L-imħabba lej il-Franċiż u vera? L-imħabba lej il-Franċiż. Jiena nħobb ħafna lingwi kollha jogħġbuni. Però meta kont żgħira ovvjament bdejt nistudja l-Franċiż fil-bidu mhux fl-iskola. U ġennint wara din il-lingwa. U rrid inkompli nistudja l-Franċiż u rrid ngħix il-lingwa fil-ħajja ta' kuljum ukoll. U hemmhekk sibt ix-xogħol tiegħek ukoll u xek fuq l-istess tema? Iva, però jiena nagħlem l-Ingliż. Għedlek li nħobb ħafna lingwi, jiġifieri fil-fatt l-iskola kelli lingwi kont għażilt meta kont is-sekondarja. U kif forsi ħafna nies jafu il-Franċiżi ma tantx huma tajbin fl-Ingliż, allura hemm bżonn ta' ħafna għalliema tal-Ingliż. Okay. Però inti ħdimt ukoll bħala interpretu x'hekk kont qed naqra x'imkien ukoll tal-lingwa. Kultant naqleb xi testi bil-Malti jew anke kotba bil-Malti għall-Franċiż, ġieli ħdimt bil-maqlub fis-sens li naħdem il-Franċiż għall-Malti wkoll. Speċjalment meta ikonna l-festival, per eżempju, tal-letteratura ta' Inizjamed. U ġieli ħdimt ukoll bħala interpreter waqt festivals tal-letteratura. Li bla dubju mhix faċli għax vera tkun lesta pronta biex inti risposta tagħtiha f'sekonda, ġifieri biex inti twassal dak li ntqal ma mhux taħseb tittajda dak il-ħin stess, mhux faċli. Eżatt, hija sitwazzjoni kultant daqsxejn stressanti. Speċjalment jekk ma tkunx iltqajt mal-persuna qabel u speċjalment ma jkollokx ħjil ta' x'ħatejdi dik il-persuna. U tema differenti u verament ħaqek prożet inti t-tielet persuna illi ġejt laureata fil-poeżija. Xi tfisser din meta ngħidu laureata fil-poeżija? Ara, il-poeta laureat ta' Malta taħdem daqsxejn mod differenti minn pajjiżi oħra. F'Malta tieħu it-titlu ta' poeta laureat jew laureata meta tkun irbaħt il-Premju Nazzjonali tal-Ktieb fil-qasam tal-Poeżija darbtejn. U mat-tieni darba lura tingħata t-titlu. Issa ma tiġix ikkommissjonata xogħol partikolari dwar temi partikolari kif jiġri f'pajjiżi oħra, imma huwa rikonoxximent jekk trid u fl-istess ħin jiftaħlek ħafna bibien. Pereżempju intervista bħal din, speċjalment li qiegħda l-bot, hija possibbli wkoll minħabba dan il-premju. Jiena minn naħa tiegħi il-premjiet inħossni daqsxejn skomda, għax dejjem ovvjament tistaqsi lilek innifsek imma tgħid verament jistħoq li dan il-premju. U ma narax bħala ximkien fej wasalt, ma narax bħala kemm jiena tajba, anzi narax pjuttost bħala punt ta' tluq. Illi dan il-premju irrid nuri għandi dmir ukoll li nuri li tassew jistħoq li dan il-premju. Kemm inti modesta għandek literalment jidhru kemm għandek saqajk mal-art u qed titkellem dan il-ġenwinità. Però ta' minn ngħidu għaliex inti għadt il-premju ma nħobbx isni niftaħar bih, però għandek biex għaliex għadek kif propju rbaħtu dan il-premju tant prestiġjuż illi il-Premju Nazzjonali tal-Ktieb, però għal darba oħra nerġgħu nsemmu fil-kategorija tal-poeżija. X'din hija l-forte tiegħek u x'hekk inti għedt li jiena
il-poezija għal-mod kif nesprimi u nara l-affarijiet. Il-poezija naħseb nistajt li minn dejjem kienet hemmhekk, minn meta kont żgħira kont inħobb nikteb il-poeżiji. Ma nistax ngħid li huwa l-ġeneru favorit tiegħi għax kollox inħobb nikteb, li tista' tkun proża fis-sens ta' romanz, tista' tkun storja qasira, stejjer qosra. Kull ġeneru għandu l-isfidi tiegħu u għandu s-sabiħ u l-ikraħ tiegħu wkoll. Imma l-poezija naħseb minn dejjem kienet hemmhekk. U forsi l-iktar ġeneru li sirt li mmur ta' spissa liha għax tirrikjedi daqsxejn inqas forsi ta' riċerka, għandek bżonn inqas ħin fit-tul, tista' tikteb poeżiji differenti, testi differenti anke jekk għandek perjodu ftit sar tal-ħin, ta' żmien ħanejtek. U dan il-ktieb partikolar li rbaħt bih, kien ukoll żmien sar waqt żmien il-COVID u vera għaliex bla ma rridu din il-parti ta' ħajjitna ħallit ħafna impatt pożittiv u negattiv imma fil-każ tiegħek kienet ukoll ispirazzjoni biex parti minn dan il-ktieb kien propju fuq hekk. Appuntu il-ktieb jismu Varjazzjonijiet ta' skiet huwa maqsum f'ġiex taqsimiet, fih ġiex taqsimiet u t-tieni taqsima huma propju poeżiji li kont ktibt waqt li konna qegħdin fl-ewwel imxija tal-COVID-19. Jiena ġifieri kont diġà qiegħda Franza dak iż-żmien u aħna kellna din il-ħaġa partikolari li fl-ewwel imxija stajna noħorġu biss siegħa kuljum u ma stajniex nitbedu iktar minn kilometru mid-dar. Allura verament konna limitati ħafna. U ovvjament, is-soltu jiena nipprova ninżel Malta pjuttost spiss, 3 darbiet ġili anke 4 darbiet fis-sena. Dak kien perjodu li matulu kont għamilt sena sħiħa, ovvjament ma nistax ninżel Malta, ma nistax niltaqa' mal-familjari, ma nistax niltaqa' ma' sħabi, imma l-lingwa kienet qiegħda hemmhekk. U kien hemm ukoll apparti l-lingwa u apparti n-nostalġija ta' ċertu postijiet, ta' l-istess tan-nies li s-soltu nqata' ħafna ħin magħhom meta nkun Malta. Kien hemm imma wkoll din l-esperjenza ta' skiet u naħseb din xi ħaġa li kulħadd għexa. Kien hemm momenti naħseb fejn aħna ma konniex nafu x'ħanaqbdu ngħidu, tant konna overwhelmed b'dak kollu li kien qed jiġri, sitwazzjoni kompletament differenti. Kultant konna nfittxu ħafna skiet, pereżempju hawnhekk barra minn Malta l-postijiet huma żgħar ħafna. Meta tkun familja u qed jgħixu taħt l-istess saqaf fil-ħin kollu minn filgħodu sa filgħaxija tista' timmaġina kultant kemm kien ikollna bżonn oqgħodu kwieti kulħadd jekk jogħġobkom. Ġifieri kien hemm dawn il-mumenti anke skiet fis-sens ta' dieqax, ovvjament kultant kien imut xi ħadd li konna nkunu nafu jew jekk mhux qrib imma jien naf pereżempju nies li jiġu minn ħbieb tagħna u hekk u għandek dak is-skiet ngħidlu jinta meta tingħalaq fik innifsek u jkollok bżonn terġa' tibda ssib l-enerġija biex terġa' tibda u l-ħajja tkompli. U fil-fatt ċertu punt kienet mod ta' terapija lik il-kitba tal-poeżija, ġifieri kont isa qiegħda tiżvoga. Eżatt. Naħseb illi jeħeb bħalma kien hemm nies li pereżempju kienu jmorru passiġġati jew kienu iktar jagħmlu jiena forsi sports u hekk. Il-fatt li għandek li tista' inti tpoġġi l-emozzjonijiet tiegħek il-ħsibijiet tiegħek fuq biċċa karta kien ta' għajnuna kbira u hemmhekk fejn il-poeżija tgħin ħafna fil-verità u naħseb illi Ta' min ngħidu wkoll li l-element li inti minn Bormla u għadek anka il-mod kif titkellem hello is tea u mi daw żammejthom wis ħelwin miegħek. Ġi rifless ukoll u vera fil-ktieb xi mod jew ieħor. Iva jiġi rifless għax ovvjament meta inti timmissja pajjiż, speċjalment jekk ikun pajjiżek, ħadd immissja l-iktar affarijiet li inti familjari magħhom. Jiena pereżempju il-Kozzonera hija il-post fejn trabbejt, hija l-post fejn l-iktar li kont nimmissja meta sħabi kienu jibatuli ritratti għax kienu jmorru passiġġata u jmorru jinaf lejn naħat ta' Bormla Birgulis law jibatuli ir-ritratti bejn tieħu pjaċir bihom u bejn fl-istess ħin kemm qiegħda l-bot ma nistax inkun qiegħda hemmhekk. Jiġifieri il-lingwa tidħol u nammetti li hemm ħafna poeżiji pereżempju li jitkellmu dwar Bormla, hemm anki ritmu kultant pereżempju in-nies ta' Bormla ħafna drabi ma ngħidux
għasel ngħidu qasel jew ma ngħidux aqal ngħidu bilaqal. Meta nkun qed nikteb fir-ritmu ħafna drabi nikteb f'dak ir-ritmu. Isek tagħmel ir-rima ġifieri fuq il-moħħ kif indet tajda f'moħħok. Eżatti. Pereżempju tiju tiji jekk ħan nipprova nfittex rima, jiena ħan ma tiji u ma tiju, mhux ma tijaj jew tijaj. Għax naf ngħidha sew. Le, li għustak, għax anka kif tkellimna, anka meta tkellimna qabel, hija pronċjata ħafna di kemm tajta, ġifieri tirrealizza mal-ewwel tajta għad għandek dak li ruq verament sbieħ fuq kollox. Nadja, jkun ħellu jekk xi darba niltaqgħu anke b'mod forsi fiżiku tkun qiegħda Malta għaliex il-bira badna konverzazzjoni aħna hawn nitkellmu. U badni anke fuq il-poezija u tfal illum, kemm bidlet anke il-fatt li ħafna drabi il-poezija imposta fuqna b'mod akademiku meta nkunu tfal, kemm anke forsi tilfet mill-ġmiel jew mill-pjaċir li taqra poezija, però l-ħin tagħna diġà skadinna, ġifieri li nagħmlu kellna linja vera ċara, vera nħossni fortunata. Grazzi Nadja proset, għandna midder għandna konnessjoni vera tajba. Però forsi tkun ukoll opportuni l-qudiem li niltaqgħu niddiskutu għax li mħabba li għandek inti lejn il-poezija hija kontaġġuża. Ġifieri tkun sabiħa li nitkellmu dwarha u nħajru aktar nies jitkellmu dwarha. Bil-qalb kollha. Vera. Proset tassew u grazzi tal-li kont miegħi. Grazzi lilek tal-isterinni. Tajbatta u miegħi? Iva, tajbatta. Miegħi. M'għandix vizzju ngħidha, jiena x'qatt ma tallimt ngħidha, ma nigustaw isna toġobni. Grazzi Nadja, nsellimlek. Grazzi ħafna. Thank you. Bye. Incidentalment, war li għat nitkellem ma' Nadja ġejt ispirata biex għada fl-imkien ma' Dr. Michael Spanjola għada jkun maħna ħanabdu għaftit fuq dawk il-poeziji li konna nitkellmu dwar meta konna tfal fejna fina. John ta' għandu ponta, ekku kulħadd iżida mod ieħor, jew nkella Dawra Durella. Nibdej niprofa niftakar, għatlu Marelli għatlu naħseb li qed tagħmel tagħha u nsejt ħafna minnhom, jew niftakar biċċiet. U allura minn issa ħanajdilkom biex taħsbu xi ftit u tbagħtuhom li jew tkellmuni dwarhom, jew forsi ċemplulna daw tajduhomna, għax daw ħelwin u ta' min iżommuhom ħajjin u litteralment ġiet minn hawnhekk. Waqfa ħankomplu